Issib min jaħseb li jissem f'xi dixxilpina sportiva sa minn età żgħira jista' jxekkel fl-edukazzjoni u l-istudju ta' tfal, iżda dan ċertament ma jistax jingħad għall-Aħwa Sultana li bħalissa qed jagħmlu suċċess fl-isquash mhux biss għalihom imma wkoll għal pajjiżna fil-logħob tal-pajjiżi żgħar tal-Ewropa. Is-sem ta' Colette Kien u Liana fil-kompetizzjonijiet tal-isquash fil-logħob tal-pajjiżi żgħar wassal sabiex fl-ewwel jiem ta' din l-avventura tagħhom. Colette diġà rebħet midalja tad-deheb filwaqt li Liana rebħet waħda tal-fidda talabu kontra xulxin fil-finali. Huwom il-Fustani kien irnexxielu jirbaħ midalja tal-bronz. Iltqajna mal-Aħwa Sultana flimkien ma' missierhom Robert fil-Malta Sports Club għalihom l-sport ifisser ħafna huwa ħajjithom. Sa minn età żgħira it-tliet aħwa rridu li jisfruttaw il-ħiliet sportivi tagħhom fl-isquash. Kien jirnexxielhom jikkonċentraw kemm fuq l-isport kien hemm żmien iżda meta t-tliet aħwa laħqu ċertu livell li fetħilhom it-triq biex jimirħu aktar lil hinn minn xtutna kemm fl-isquash kif ukoll fl-edukazzjoni tagħhom. Missierhom Robert tkellem magħna dwar x'kien l-impenn bħala ġenituri sa minn meta tfal bdew juru interess kbir fl-isquash. Bħala ġenituri qatt ma ppuxxajnihom jew hekk, jiġifieri kienet xi ħaġa li jieħdu gost jagħmlu u li jridu jagħmlu. Hija kwistjoni huma kellhom ħolma u aħna iżna faċilitajna li jagħmlu li jridu. Tifhem li dik il-ħolma ssir realtà. Jiġifieri bħala ġenituri dejjem tkun trid li tfal tiegħek tifhem l-aħjar għall-tfal tiegħek u tagħmel li tista' inti biex tgħinhom biex ikunu jistgħu jagħmlu dak li jridu fil-ħajja. Colette kienet l-ewwel waħda mit-tfal tiegħu li ħallit Malta ta' 15-il sena sabiex tkun tista' tkompli tiżviluppa l-ħiliet sportivi tagħha fl-isquash. L-ewwel sifret lejn Ingilterra fejn għamlet is-sixth form u mbagħad l-Amerika fejn speċjalizzat fl-ekonomija. Kien il-Fustani mar boarding school fl-Ingilterra, imbagħad is-sixth form fl-Awstralja fejn qed jikkumbina l-isquash mal-istudji fil-kummerċ u n-negozju. Anki li żar waħda mit-tliet li għana sena u nofsilu telqet l-Awstralja biex bħalħuta tkompli tispeċjalizza fl-isquash u tlesti l-aħħar sena tas-sixth form. Tlabna lil Colette timraħ ftit u tgħidilna xi jfisser għalija l-isport. L-sport salija huwa importanti ħafna, ħadni madwar id-dinja u tani ħafna experiences bih fil-ħajja tiegħi. Mindu kont żgħir naħseb nilli ċerta karattru u l-esperjenzi tiegħi li ġab li kienu sbieħ ħafna anke issa qiegħda l-Awstralja maħuti qed nitrejnjaw l-isport u hija xi ħaġa sabiħa ħafna fil-ħajja tiegħi. L-sports spiss jitlob sagrifiċċji kbar kemm mill-atlet infushom kif ukoll minn ġenituri tagħhom. Minnaħa l-oħra jaf joffri wkoll sodisfazzjon kbir. Robert Sultana ddeskrivilna l-esperjenza tiegħu bħala ġenitur meta wliedu it-tlieta li huma ħallew Malta. Ikun diffiċli forsi mod egoist kieku tgħid aħjar kieku baqgħu hawnhekk u imma speċi inti dejjem tara huma xi jridu l-importanti li jkunu ferħanin u ma tikollok ċerta sodisfazzjon tarhom ferħanin, tarhom sejrin tajjeb, tarhom kontenti, tifhem u dak huwa s-sodisfazzjon tagħna.